Kif għan ħabib nispera li tinsabu tajbin, the day after il-Grand Prix tal-Ungerija, Grand Prix li kien dominat minn Lewis Hamilton, without ifs, whens, hows, but, etc. U xtaqt nqaftit fuq il-wiċ, għax nixtieq nindirizza il-menti illi ġew moddija minn diversi haters tal-wiċ, partikolarment haters illi iħadnu il-kulur aħmar, it-Tifosi. Guys, naf illi Hamilton u ħankun dirett ħafna huwa skalda fin-naħa ta' wara tagħkom. Nifhem ukoll li dal-waqt Hamilton ser jikser records li il-baby ta'kom Schumacher Michael kien għamel lura f'sena 2000. Imma tridu tħammettu ħaġa. Lewis Hamilton bħalissa walaqwa sewwieq li hawn fil-paddock u mhux in-numri u mhux il-fatt li għandu l-aħjar karozza jikkonfermaw dan. Tiġrid bħal tal-bieraħ fejn jaqtalek lil jagħmilek pole position b'dik il-faċilità, mbagħad jiddominalek dik it-tiġrija b'dik il-faċilità u jagħmellek l-aktar lep veloċi wkoll fl-aħħar lep, sinjal ukoll tal-kobor ta' sewwieq li huwa daqstant. Ibsa kemm jibsa u boring kemm qed jagħmilha boring irridu mbaxxu rasna quddiem l-evidenza u nammettu li bħalissa bħal wiċ ħadd. Fit-tieni post spiċċa Max Verstappen fuq ir-Red Bull u hawnhekk nixtieq illi nagħmel għalkemm kontra qalbi ċabċipa lill-mekkaniċi tar-Red Bull illi irnexxielhom jirranġaw il-karozza ta' Verstappen li ħabbat fil-warming up lap f'temp ta' kwarta u lestawilu 25 sekonda qabel it-tluq. Diri biċċa xogħol impeccabbli mill-mekkaniċi tar-Red Bull. Proset iva kontra qalbi. Nifhem ukoll li l-fans ta' Red Bull forsi kienu jistennew din l-ammissjoni minn għandi wara qabel it-tiġrija rawnin fajjar iddaħħaq fuq il-forums. Għaliex rajt l-inċident ta' Verstappen imma il-Max għamel tluq tajjeb u rrid jiġġustifika x-xogħol kollu li jagħmlu l-mekkaniċi ta' Red Bull. Proset. Valtteri Bottas spiċċa t-tielet u mbagħad tiġrija senza lode, senza infamja, l-Bottas issa wkoll telef l-ewwel pożizzjoni fil-kampjonat tas-sewwieqa u Lance Stroll spiċċa ir-raba' għal Racing Point, tiġrija solida l-Kanadiż illi nistgħu nkun wieħed mill-protagonisti fil-pożittiv ta' dan il-weekend. Bħalma kien protagonista fil-pożittiv ukoll Sebastian Vettel illi spiċċa fil-5 post għal Ferrari. Vettel illi kien superjuri għal Leclerc matul it-tiġrija tista' tgħid kollha. U mbagħad rajna lil Daniel Ricciardo, anzi permettu l-ftit, le għandna l-Alexander Albon fis-6 post, skużawni. Albon spiċċa s-6, Perez is-7 fuq il-Force India Racing Point, u 8 ġi Daniel Ricciardo fuq il-Renault illi għamel biċċa xogħol oħra tajba u raġun 4 punti oħra għat-tim ta' Enstin. Umbagħad on the track fid-9 post spiċċaw il-ħass ta' Kevin Magnussen illi japprofittaw mill-fatt illi jagħmlu strateġija tajba ħafna illi daħlu kmini jippitjaw u għamlu minnom saħsita kienu t-tielet f'din it-tiġrija b'kejmek li għal darbohra wara li huwa ħafna aħjar minn Grosjean li spiċċa x'imkien in the middle of nowhere, insejt kemm. U rnexxilhom ġibulu l-punti tal-istaġun. Biss il-bravata u l-komunikazzjoni radio li kien fil-warm-up lap kienet illegali. L-FIA iddeċidiet illi tagħti penalità ta' 10 sekondi
l-sewqa tal-ħass għal daqstant id-9 posta kejmek spiċċa l-10. U min approfitta minn dan il-penalità ħadd ħlief il-McLaren ta' Carlos Sainz li għandu bil-premessa li l-McLaren kellna tiġrija daħna d-darba. Jiġifieri. Imma ġbarna l-punti. Sainz spiċċa d-9, ovvjament niżlet li ħafna għasel dik l-overtaking li għamil fuq Charles Leclerc tal-Ferrari, meta McLaren taqbes Ferrari u dejjem sodisfazzjon imma ifimni. F'ċirkwit illi ma tantx kellu jiffavorina naħseb li ħadna dak kollu li stajna nieħdu għal daqstant. Bravo Carlos, id-9 post, 2 punti oħra għal McLaren, Renault li ħajkunu importanti ħafna. Lando Norris telaq ħażin ħafna anke f'ammissjoni tiegħu, strateġija tal-pits żbaljata spiċċa fit-13 il-post. Jiġifieri imma l-aqwa li ħadna il-punti dik hija l-grido li qed nimxi bih l-istaġun li naqru l-punti fejn nistgħu. Ovvjament li jiġi oltrawa bonus. Kostrutturi issa nżilna fir-raba post 41 punt, għandna ftit vantaġġ fuq il-Ferrari ma issa naraw se jiġri l-azzjoni fejn tidħol Formula 1 tkompli f'Silverstone fit-2 ta' Awwissu li ġej. Inkitbu fuq l-istazzjon ta' YouTube għal dawk li huma iżjed minn dawn il-video logs, klik. Il-video log li jmiss jitla l-5 filgħodu l-għada ta' Inter Fiorentina naħat intlab l-4 bil-lejl. Kontenut ġurnalistiku, unkitbu fuq Facebook, klik. Segwu dejjem ukoll l-istazzjon tagħna fuq Twitch għal live gaming mal-gamers ta' Velocity Esports Racing. Din id-darba il-live gaming se jsir is-sibt wara nofsinhar, is-sessjoni ta' live gaming, klik. Kif tagħmlu daw 3 affarijiet, għamlu li xjaten tridu. Il-komplement tas-serata tajba lil kulħadd.